Lukandi li jinsabu f'żoni turistiċi se jkunu jistgħu jollu b'żewġ solari minn dak stabbilit fil-pjan lokali. Dan bilan li jiġu akkomodati iktar turisti f'żoni diġà eżistenti għat-turizmu u li jwassal għal aktar investiment u profit għal-lukandira. Din l-inizjattiva ġdida tħabbret waqt konferenza stampa mill-Ministru għat-Turizmu Carmen Uvella u mis-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia. Il-Ministru Vella qal li jekk kull-lukanda żżid żewġ solari, pajjiżna jista' jkollu żieda ta' kważi 25% ta' sodod. Preżentament f'pajjiżna hemm 83,000 sodda fil-lukandi u 7,000 oħra f'appartamenti. Ma' One News il-Ministru qal li xi lukandi ġew rew l-interess din il-politika filwaqt li oħrajn qed jagħmlu l-evalwazzjoni tagħhom. Illum għanna ma 38,000 sodda fil-lukandi u għanna ma 7,000 oħra fil-appartamenti. Din l-inizjattiva tista' tagħti żjieda anki sa 20-30% fil-bestock li għanna llum. Biżjieda taż-żewġ solari fuq il-hotels eżistenti, dak li jkun iktar ikollu economies of scale illi jagħmlu iktar sens u iktar ikollu ċans illi jibqalu l-qlieħ. Carmen Uvella semma l-koll li din il-miżura ta' żieda ta' żewġ solari tgħod biss għal dawk li jridu jżommu l-proprjetà bħala lukanda. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia żied jgħid li l-lukandi li jistgħu jiggwadanjaw minn il-miżura huma dawk ta' Buġibba, Marsa Xlokk, Birżebbuġa, San Pawl, San Ġiljan, il-Awra, il-Mellieħa, Sliema u Marsa Skala, kif ukoll dawk iż-żoni li jikkwalifikaw taħt it-Tourism and Entertainment Priority Area fil-pjan lokali. Fil-kas ta' Għawdex kull lukanda ser tkun evalwata individwalment minħabba postijiet ta' valur storiku u arkeoloġiku. Hija tamata wkoll li mhux biss ikollna żieda mal-numru ta' lukandi li ġiġa u rew interess u ħajrisqu il-pjanti tagħhom biex ikabru ma li jkun hemm diversi lukandira li jieħdu opportunità minn din it-tibdil ta' policy li ristaqna. Michael Farrugia kompla jgħid li fejn mhuwiex possibbli li jiġi provdut parkeċċ, l-iżviluppatur għandu jindika skemi u alternattivi kif it-traffiku jista' jkun immaneġjat. Temm jgħid li l-gvern ġdid ħass iħtieġa li jiffaċilita u jissimplifika l-politika tal-ippjanar li jirregolaw dan is-settur bilan li l-prodott turistiku jirrendi ruħu u jkun aktar vijabli u kompetittiv. Dan qed isir bilan li l-ekonomija ta' pajjiżna tkompli tikber.